Les biex tajjat, are you ready to scream? Din hija l-istedina għat-tmien edizzjoni tal-Bay Music Awards li din is-sena għandha ħafna innovazzjonijiet. Inna dejjent minn snin biha di. U mill-ewwel sena għal dis-sena l-improvement tax-show nisu improvja ħafna. 23 band Maltija ser ikollhom l-opportunità tad-deb li jieħdu sehem f'din l-attività. U ser ikunu jistgħu jużaw id-DVD tal-Bay Music Awards biex juru it-talent tagħhom lill-aġenti barranin. Hemm il-regulars mhux ħafna mhux kollha, hemm darba differenza hija hemm ħafna ġodda. Bit-tama li jagħmlu suċċess fix-xena tal-mużika internazzjonali. L-eċitament tal-gruppi ġodda li ser jiddominaw din l-edizzjoni tal-Bay Music Awards qed jinħass anke permezz tal-SMS voting li diġà żdied b'40 fil-mija meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Tant li l-organizzaturi ħasbu biex jagħmlu inizjattiva ġdida. Raise the Roof Award. Fejn kulħadd qed ikun mistieden jgħajjad kemm jifla biex irebbaħ il-band favorita tiegħu. Qed intrebaħ mill-aħjar band on the day. Din is-sena l-ewwel darba dan l-avveniment tant importanti ser jixxandar fuq l-istazzjon 1 minn flok fuq l-istazzjon tax-xandir nazzjonali. Sena l-ewwel darba morna mill-PBS sal 1 u fatħaj filmja wkoll il-One Productions. U ovvjament, di l-ewwel darba qed nistennew li ħajamlu effort enormi. Il-Chairman ta' One Productions, Jason Mikallef, għalli l-għażla ta' bej li xandra l-attività fuq l-istazzjon One hija suċċess ieħor għal dan l-istazzjon li qed ikompli akkwista l-fiduċja tal-kumpaniji kummerċjali. Id-deċiżjoni tal-organizzaturi tal-Bay Music Awards li għall-ewwel darba jafdaw ix-xogħol lill-kumpanija ta' One Productions u naturalment ħadima ta' One. Hija wkoll turija ta' fiduċja u apprezzament u stima ta' fejn wasal dan l-istazzjon. Għall-ewwel darba din is-sena apparti l-biljetti normali ser jinbiegħu il-biljetti tal-screamers biex in-nies ikunu jistgħu joqogħdu quddiem fejn jistgħu jgħidu aħjar għall-band favorita tagħhom.